Mill-jum tal-erba' is-soldati bdew jirċievu l-arretrati dovuti lilhom wara li ġie ffirmat l-ewwel ftehim kollettiv għall-membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Permezz ta' dan il-ftehim li kien iffirmat ftit ta' xhur ilu, il-Gvern qed jinvesti 8,200,000 euro aktar fis-sena fil-pagi tas-soldati. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri innota li fl-aħħar snin saru investimenti kbar fl-Armata. Madanakollu dan il-ftehim se jinċentiva lill-membri tal-Forzi Armati biex ikomplu jagħmlu s-servizz tagħhom bil-qalb. Illum dawn l-istess ħaddiema rċivew l-arretrati li huma dovuti lilhom skont dak il-ftehim kollettiv. U llum jistgħu jarfu aħjar l-impenn li kellu waqt għandu dan il-gvern li nkunu spalla ma' spalla mas-soldati tagħna f'kull ħin tal-ħidma tagħhom għal pajjiżna. Permezz ta' dan il-ftehim madwar 1750 soldat minn grad ta' gunner sa' maġġur se jirċievu eluf euro f'arretrati li ma' aħbar intlaqet b'mod tajjeb mill-General Workers Union. Dalodu qomna b'għexieren ta' messaġġi ta' ringrazzjamenti minn soldati li fl-aħħar saret ġustizzja magħhom wara tant snin twal b'kundizzjonijiet verament inferjuri. Fi żmien li ġej il-Forzi Armati ta' Malta se toħroġ sejħa għal soldati ġodda. Il-Ministru Camilleri ħajjar lil dawk iż-żgħażagħ li jixtiequ jkunu ta' servizz għal pajjiżhom biex jikkunsidraw karriera f'dan il-korp dixxiplinat.